id-dwejra hija ġawra tal-Gżejjer Maltin huwa post li joffri minn kollox. Naħseb wieħed mill-aspetti li jiġbed l-iktar lin-nies lejn dan il-post huwa l-fatt li wieħed jista' josserva fih il-qawwa tan-natura. Dwejra tinbidel drastikament fil-mental meta li jkun qawwi mill-majstral, il-baħri jifferoċja u x-xeni jkunu tassew spettakolari. Daqskemm wieħed irid jgħid li ċert inħawi jkunu anke perikolużi. Kienet ġurnata bħal din li fiha waqt it-tieq ta' dwejra. Ta' kien nara fil-ħodu kont fuq il-vapur sejjer lejn Malta, u bil-Malta bil-Malt il-vapur kien qiegħed jitbad tajt daqsxejn mhux ħażin. U fil-fatt dak il-ħin it-tieq ta' dwejra ġiet fuq qiegħed min jaf xi xeba qiegħda taqlaq bħalissa għaliex min jaf kemm il-darba kont mort nieħu ritratti tas-sit f'temp simili. U l-iktar tard dak in-nar fil-ħodu ħarġet l-aħbar li t-tieq ta' dwejra kienet waqgħet. Ma nistax nidli kont sorpriż ħafna. L-ewwel ħaġa kont qed nistennija li se taqbel żmien żmien anke għaliex mid-dars li konna nagħmlu kien jidher ċar li kienet f'kundizzjoni fraġi. U tien ħaġa wieħed kien jistenna li meta kienet se taqa' probabbilment kien se jkun f'jum bħal dan, jiġifieri ġurnata ta' maltemp. Naturalment se qed kienet ġurnata oħra iżda kelli jkun dakinhar. Dak nara fina xiegħu nfuraw dex u l-ewwel ħaġa li għamilt mort id-dwejra biex nieħu xi ritratti. Ħallin id-dokumenta s-sit kemm issa jkun kmieni wara l-waqt tat-tieqa f'każ li kien se jseħħ xi tibdil ieħor fil-post. Prattikament minn dak il-ħin ħaġa waħda biss kellifmaħlu naħseb dawn kien il-ħsieb anke ta' ħafna d-daża oħrajn illi ninżel biex nara kif inbidel il-post. Kien hemm bżonn preliminary assessment tas-sit u dawet taqnieh ftit żmien wara. Bil-mod il-mod il-baħar beda jikkalma u ħames tim wara stajna ninżlu nduru dawra talba mal-post. Xeni kienu spettakolari, naturalment blat frisk abjad f'baħar ċar kristall, tant li bil-kemm tinduna li hemm ilma. Kien anke surreali tara l-ħaxix u l-fossili li konna mdorrin narawhom fuq l-art. Taħt l-ilma issa, xena li kienet daqsxejn stramba l-ilma. U wieħed seta' anke jara li l-ħut beda bil-mod il-mod ipoġġi fuq is-sit li kienet ħaġa ta' snew sabiħa. Sinten ta' wara għajna nżuru l-post regolarment u nieħdu filmati u ritratti, iżda ħsieb iberren dejjem kien illi nibnu mudell 3D sħiħ tas-sit ħalli nirrekordja kif inhu fil-preżent. Għaliex mhux dejjem se jibqa' jekk il-proċess ta' natura jkompli, fil-fatt diġà stajnu nisservaw li sar xi tibdil sew f'dak li huwa ħaxix tal-baħar li jikber fil-post ovvjament u anke tibdil fil-blat innifsu. Fis-sena 2017 ippruvajna nibdew surveying biex nibnu 3D model. Iżda mill-ewwel indunajna li kien se jinvolvi ħafna xogħol biex is-sit huwa wieħed kbir. Bdejna nippjanaw l-istudju sew mill-aspett prattiku anke dak tekniku. U x-xogħol qabad ritmu tajjeb mill-aħħar tas-sena 2020 u kompla fis-sena ta' wara.
Jena għamilt ħafna photogrammetry projects underwater, kien mili għaddej diving, speċjalment aħħar tliet snin. Ħafna minnhom kienu fuq wrecks partikolari, ġifieri għandek wreck jew relatively small object, jista' jkun ma nafx, jista' jkun 30 metru, jista' jkun anke 100 metru, ġifieri jkun diversi sizes, però da kien challenge differenti għal kollox. Għandek site enormi, thousands of square meters, u apparti minn hekk bħala area għandek se qed tagħmel 3D model ta' hills u mountains kważi jiġifieri. Ġifieri that is a challenge in terms of the sheer size of the site. Lazza jipermet sta' l-breathers, peress li dawn jipermet turla n-qattu hint wheel taħt l-ilma, u kien se konna bżon notu għal hint wheel biex jina xirna l-lestu bixxol li kien bżon. Min barra dan il-breathers naqsu l-ammont ta' hint li għetu kollu bżon għadda kompressjoni, ġifiri l-ammont ta' hint li għet rrit jihu biex jitla bil-mot il-mot l-ura lejn il-bridge. L-um il-ġurnata il-breathers għodda importanti ħafna f'dak li sejħ technical diving. Jirrikjedu ħafna iktar tħarriġ, preparazzjoni u anke attenzjoni fl-użu tagħhom iżda għandhom vantaġġi kbar. Peress li konna bżonn inġorru ammont sostanzjali ta' apparat, il-breather, ċilindri ta' backup, dak nisejru bejlaw cylinders, il-kamera dwal, ecc. Ma kienx prattiku li naċċessaw is-sit mill-ħofra tal-bidwin, kif li magħrufa wkoll il-Blue Hole. Għalfatt li wieħed hemmhekk irid jimxi distanza pjuttost twila fuq bla daqsxejn inkerpattiv u allura fiha battikata. Il-daqstant bħal aċċessu żgħin għall-awra lill-lensi noħorġu mill-mina tiegħu, nibqgħu nduru minn barra. Madwar l-irdum, u nibqgħu sejrin għal fuq is-sit ta' fejn kien hemm it-tieq. Peress għandek sfida oħra ġdejjem għandek minn tal-inqas xi nofsija sejjer jew iktar jekk tiltaqma xi kurrent. Trid iżżomm f'moħħok li żguqt iġġor miegħek ħafna apparat allura ma tantx tista' taġġel, allura użajna diver preparation vehicles, DPPs jew kif huma magħrufin ukoll underwater scooters biex inqaslu l-ħin li kellna bżonn biex naslu fuq is-sit u hekk anke wieħed ma jasalx diġà għajjien wara li jkun ilu xi nofsija jew iktar jaqdef. L-scooter servew skopi ħor importanti ħafna, għalbidu konna sperimentajna billi nippruvaw nidokumentaw is-sit permezz ta' kamera li kienet handheld, ġifieri nżolluha fuq idejna kif induru mal-blat, iżda mill-ewwel indunajna li jekkonna se ndumu wisq. Minħabba id-daqs tas-sit ukoll mal-ewwel indunajna li the traditional way ta' swimming around kamera f'idek u tippprova tiġbed ir-ritratti wasu tiegħek. Sit l-ura sviluppajna għal daw għal proġetti oħrajn fil-fatt mod kif nortu l-kamera fuq underwater scooter bid-dwar kollox l-kamera basically nissetja biex tiġbed images waħda tiġbed intervalometers one photo every second tixel id-dwar, tixel il-kamera, press go, mbagħad tibda ddur mas-sit u tiġbed
tasal u l-home base u tibda t-proċess. Għasab kull darba konna nġbru bej 1,500 to 2,000 photographs. Pero, it went very well u minnaj għasab għadna d-dajn nġbru ritratti. Wieħed. Photogrammetry, you know, photogrammetry is the science of measuring from 3D models. So basically, it involves that. It involves li jihdu ħafna ritratti, najdu ħafna ritratti ta' oġġett, ġifieri qed najdu ġieli mijiet jew eluf ta' ritratti. Da' ritratti ngħadduhom minn ġo software speċjalizzat ħafna. U da' software basically it figures out da' ritratti minn fejn qed tieħdu in space. U minn hemm projects a surface li jkun is-subject ta that one is creating the 3D model of. Ovvjament ma tkun taħt l-ilma, challenges huma differenti. Għandek affarijiet li huma aktar faċli għax tista' tiħħaverja fuq oġġett jisek drone biex niftehmu. But at the same time għandek ħafna challenges, għandek challenges tad-dawl, għandek challenges tal-ilma, challenges li għandek ċertu time limitations, ta' currents, ta' ħafna challenges differenti. Challenges of the varying depths li inti jekk qed tagħmel dive li tvarja d-depth, tal-każ kellna minn 3 meters down to 50 meters. Basically the physical challenges of changing depths, changing buoyancy, ta' diving minn u diver ħajn fim niżgu. Challenge ta' kemm iddu mid-dawl. Torches li għet nużaw, video lights li għet nużaw, li bil-fors għet nabżon nom to light up the scene. Biex il-reċatti uħorġu kem jistajkun in focus, uħorġu kem jistajkun in detail, biex il-software jistaj kollu materjal fuq xaħ. Pero, anyway, daw kolla challenges kienu interessanti immens. Another challenge li ma konniex naħseb qed was a bit unexpected, is actually navigation in the site. Ġanna konna sakem drajna s-site li huwa kbir u da tħares l-awlem u kollox qisu l-istess. Tajjeb, allura kellna challenge li morru fuq is-site, rridu nkomplu x-xogħol li forsi konna minna continuation of previous week's work, per eżempju, o previous month's work, u ma nafux minn fejn għandna nibdew, fejn l-estejna fejn għandna nibdew. Sakemm drajna s-site kellna number of sites. Fatt ħadna approach partikolari li għamilna, dunajna mal-lower the problema u li għamilna is niprovaw nieħdu a 3D model of the whole site in very, very rough detail. Biex at least ikonna basis ta' navigation. U li bejna nagħmlu mbagħad nipplagjaw to, li ma nagħmlu dil-biċċa. Mbagħad naqbdu the detailed data. Niġbu nagħmluh fuq the rough data u ngħidu mela dil-biċċa lista. Mbagħad inkomplu. Ovvjament ukoll l-importanti li meta nagħmlu sections kien biżejt overlap base sections biex at the end of the day il-mudell jiġi homogeneous nikkaveraw kollox. Kemm jista' jkun nikkaveraw kollox darba biss għax inkella nagħmlu lin, però ovvjament ġieli kellna nerġgħu mmorru xi drabi wkoll biex nagħmlu repeat ta' areas li forsi ma ġewx żgħażek tajbin either because of some equipment problem or because whatever the reason ġifieri jew kellna bżonn nimlu xi talk. Data, etc. Another challenge was li namlu scaling tajje. Użajna metodu ta' scale bars, għamilni omġol model biex mbagħad minn hemm nistgħu noħorġu scaling for the complete model. This is important for the scientific objective of the project. Kellna ħafna jnuna minn divers oħrajn, ovvjament mhux jinu ġew biss, imma ħafna ħbib tagħna volunteer biex jgħinuna u ġew magħna bħala safety divers jew bħala support divers, equipment, some food advice as well, kellna jgħinuna wkoll minn kollegi tagħna minn barra. The processing side,
data processing side biex kemm jista' jkun il-mudell jiġi tajjeb. Seed impressionanti, it was a joy li wieħed ikollu opportunità jagħmel minn dak l-ammont ta' dajs fuq is-seed to learn it and to navigate it, għax it's limitless ma' l-ammont ta' swim throughs li hemm, dive throughs, ta' features differenti. U anke bdejn naraw is-site anke jevolvi biex morru wara ftit ġimgħat. Ċablata li tkun inqalat u għad, ovvjament, proċess naturali ta' site formation u ta' erosion li huwa normali, dan huwa meta waqgħet it-tieqa, it's a natural event, you know, it happens, ġifieri that is nature. Għalha li nipprovu nagħmlu wkoll through this work that we did li nesponu nies li mhumiex divers għall-isbuħija ta' daqsijiet anke. Li huwa taħt il-sa, vera kien sabiħ ħafna, meta kien Azure Window, ħafna turisti, eccetera, eccetera, beautiful. Unfortunately, it's no longer, it's now underwater, però it created a totally new and wonderful site to visit and to experience. Tibdil f'dan il-posta li għad isir, sit huwa wieħed dinamiku, kellek partijiet li waqgħu diġà, għandek oħrajn li għadhom qed isofru l-erosion, jiġifieri għadhom qegħdin jitfarku. Allura wieħed mill-iskopijiet kien proprju li niddokumentaw is-sit kif huwa fil-preżent, ħalli tibdilet li jseħħu fil-futur ikunu jistgħu jiġu imqabbli ma' kif huwa s-sit bħalissa. Tiqa biża wieħed kelli li forsi n-nies issa kienet se titlef l-interess tagħha fis-sit ta' Dwejra sempliċement għax waqgħet it-tieqa u ma tapprezzax il-ġmiel naturali li joffri s-sit f'diversi forom oħrajn. Allura li lin mill-iskop akademiku dak li qegħdin nittamaw u li l-ewwel ħaġa nuru lin-nies li għalkemm it-tieqa ta' Dwejra waqgħet din issa qed toffri xejn ġodda taħt l-ilma. Jiġifieri żbuħija tagħha għadha hemm sempliċement fi forma oħra. Taku fil-fat parti mill-ġmiel tan-natura ħafna drabi proċessi ġeoloġiċi jieħdu żmien tant twil li ma jkunx possibbli li fil-ħajja qsira tagħna jkun jista' jiġi osservat xi tibdil. Fil-każ tat-tieqa iżda eżempju ta' kif wieħed jista' josserva u japprezza l-proċessi naturali waqt li qegħdin isirħu.
barra dan is-sitta Dwejra għandu tant iktar xofri: ġeoloġija, fauna, archeoloġija, formazzjoni ġeomorfoloġiċi, partikolarment la monti sinkhos li wieħed isib fil-post. Mhux innasa li bdejli tfaċċa ġmilija, għaliex id-dwejra hija tieqa' fuq l-univers. Hemm bżonn nagħmlu dak kollu li nistgħu biex nħarsu lil dan is-sit mit-tniġġis tad-dar artifiċjali li sfortunatament bqiet kompli jiżdied fil-gżejjer avolja l-għarfien bit-teknoloġija li jeżistu. Sabiex fil-futur dan il-post l-ġmien li joffri jkun jista' jibqa' jiġi gawdut minn kulħadd u mhux biss mir-ritratti ta' kulsat, iżda billi wieħed imur fil-post u jara dan il-ġmien li tofqu natura bajnu. Speraw li b'dan qed innuru naħluqu iktar għarfien dwar l-importanza ta' dan is-sit fl-imdir tiegħu. Kulħadd għandu jiġbed ħabel wieħed sabiex dan il-post huwa li jkun ippreservaw.